Psikologi u assistenti psikologi se jkunu qegħdin igawdu minn salarji u kondizzjonijiet tax-xogħol aħjar b'riżultat ta' ftehim milħuq bejn il-Gvern u l-Kamra tal-Psikologi. Il-ftehim huwa retroattiv u jmur lura b'seħħ mill-ewwel ta' Jannar li għadda. Fi-ftehim milħuq m'hemmx stipulat it-terminu tiegħu, iżda skont il-ftehim kollettiv għall-impjegati tas-servizz pubbliku 2017-2024 it-terminu ma jistax ikun inqas minn 5 snin. Permezz ta' dan il-ftehim psikologu li jkollu Masters Warrant issa jibda minn skala 7 flok minn skala 8 kif kien isir qabel. Dan ifisser li s-salarju ikun ta' madwar 1500 euro aktar fis-sena. Barra minn hekk fil-waqt li qabel psikologu kien rid ikun ilu 8 snin fi skala 7 qabel ikun eleġibbli biex ikun promossa l-psikologu anzjan bil-ftehim il-ġdid dan il-perjodu tnaqqas għal 6 snin. Id-differenza fis-salarji bejn skala 7 u skala 6 hija ta' madwar 3000 euro fis-sena. Il-ftehim jaħseb ukoll għal titjib ta' dawk imsejħin Class Allowance u Continuous Professional Development Allowance. F'termini finanzjari dan it-titjib ivarja minn 300 euro fiskali baxxi sa 2080 euro fis-sena fl-iskali għolin għal dik li tirrigwardja Class Allowance u 465 euro fis-sena għall-iskali kollha fil-Continuous Professional Development Allowance. Mitlub jikkummenta dwar dan il-ftehim id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li huwa kruċjali li jkun rikonoxxut ix-xogħol u l-impenn ta' kull impjegat u x'inhu l-irwol tiegħu bir-rikonoxximent jinkludi salarji xierqa. Min-naħa tiegħu rikonoxximent bħal dan mistenni jservi ta' aktar stimulu għal servizz aktar effiċjenti kif wara kollox jixraqlu ċ-ċittadin Malti u Awċi. Il-numru ta' persuni li nkwadraw f'dan il-ftehim jammonta għal aktar minn 70 huma impjegati fil-Ministeru għas-Saħħa, fil-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u fil-Ministeru għall-Affarijiet tal-Intern u s-Sigurtà.